Eżis ħbieb, merħba għal rokna oħra mir-Rescue Center tagħna. U kif tafu dawn l-aħħar ġimgħat konna qegħdin naħdmu biex nurukom proċessi u tekniki differenti li huma li wasalna hawnhekk. Ġifieri dan huwa l-istadju li wasalna fih s'issa. U l-aħħar stadju kien li waħħalna dawn il-form. Issa nixfu sew u wasalna illum ħankunu qegħdin nużaw il-kulur debini biex noħolqu iktar effett. U fil-fatt jiena għandi żewġ kuluri differenti, għandi il-gold, għandi deb normali u għandi deb naqri iktar skur. Fil-fatt hawnhekk nista' nurikom żewġ tipi differenti, wieħed iktar debi u liħor jagħti iktar li il-bronz jew ir-ram. U ħankunu qegħdin nużawhom it-tnejn biex noħolqu l-effetti li nixtiequ aħna. U fil-fatt ukoll ħankunu qegħdin nużaw l-stencils li użajna biex għamilna erased stenciling. B'dak il-mod ħankunu qegħdin nagħmlu l-bażi wkoll bi ftit kulur debini biex nippreparaw mbagħad għall-aħħar fażi għal rokna li jmiss. Mela, tlaqna. Mela, hawnhekk għandna din il-forma li għamilna diġà lesta din l-injama lesta bil-forum bil-affarijiet kollha li għamilna. Li ħanibdew nagħmlu issa ħanibdew billi nibdew taħt fiha għandna erased stenciling. U fi għandna erased stenciling ħanużaw id-deb biex naqalawh naqra iktar. Fatt qed nuża kemm jista' jkun ftit żeba fuq il-pinsell u nimla l-ispazju li għandi. Ovvjament issa mhux ħatoqgħod li kollha kif nixtieqha jien, imma ħanimxi bin-naqriet li hemm law, mhux ħanimla kullimkien biex imbagħad ovvjament l-effett joħroġ aħjar. U qed nuża qed inħallat iż-żewġ kuluri li għadni kif urejtkom biex noħloq dak l-effett. Issa, ħajkun hemm postijiet fejn jista' jħroġilna minn taħt, nistgħu mmorru oltre fejn għamilna diġà imqabbes, fatt hawnhekk tistgħu taraw effett kompletament differenti milli għamilna. Intom tistgħu tistaqsuni ma dan il-gold, dan id-deb. Ma stajniex għamilnieh qabel ma waħħalna l-forum, iva stajna minna hekk, imma il-problema kienet sa tkun waħda li ma konniex ħankunu ċerti fejn nistgħu nagħmluh dan il-kulur. Allura b'dan mod qegħdin immexxu fil-fatt jien qed nimla wkoll postijiet fejn l-istencil ma kienitx imqabża. Allura qed noħloq xi ħaġa ġdida wkoll. Issa għandi l-aħħar forma hawnhekk. Sawek ħanuża iktar id-deb iċ-ċar, ngħidulhom deb ċar u deb skura aħna biex nkunu nistgħu nagħmlu d-distinzjoni. U mbagħad għandna l-istencil l-oħra li ħanużaw hawnhekk fi għandna l-vojt biex nimlew bl-istencil aktar milli bir-erased stenciling. Fil-fatt jekk qed tinnutaw jiena qed nagħti daqqiet bil-pinsell mhux qed nimla mhux sejjer hekk għax hekk jista' jidħlilna taħt l-istencil u jkollna mbagħad iċ-ċarċir tal-kulur. U dak il-mod jiena ħloqt xi ħaġa oħra hemmhekk u hawnhekk nistgħu nagħmlu l-istess ħaġa u nużaw il-kulur l-iskur. Fil-fatt jiena hawnhekk il-bażi ta' fejn ridna nagħmlu id-deb fil-qiegħ hija lesta u mbagħad ħanibdew nagħmlu fuq il-forum. Issa jiena fuq il-forum għandi l-pinsell, għandi d-deb għamiltu mat-tarf
mhux man-nofs tal-pinsel ħanneħħi iż-żejjed u ħanagħmel dak li aħna ngħidulu dry brushing biex nolqtu biss it-trufijiet fejn irridu bid-deb. Issa ħanuża l-iskur biex ngħaddi minn fuqu f'postijiet oħrajn. U qed nagħmlu fl-istess ħin li qed nuża id-deb iċ-ċar biex jiena jkolli l-kuntrast tal-kuluri f'daqqa. Ma jkollix problema mbagħad biex meta jinxef mbagħad tibqa' lid-daqqa tiegħu tal-kulur. Fil-fatt issa ħanerġa' nuża l-iskur biex nagħmel il-kantunieri, il-forom li diġà użajna fil-kantunieri u f'did darba ħankun qed nagħti fuq barra. Issa ħanuża iċ-ċar. Issa jekk qed tinnotaw qed nuża dejjem l-istess pinsell, dan għaliex jiena rrid li l-kuluri dejjem jidħlu f'xulxin. Daqqa jkollna iċ-ċar, daqqa jkollna skur u daqqa jkollna taħlita ta' tnejn. Fil-fatt, issa jien qed nagħmel daqqiet fit-tarf biex joħroġ l-effett li rrid nagħmel jiena. Dan il-mod fejn kellna il-kulur iktar il-kulur debini fejn ma lħaqniex biż-żeba jew il-kulur jew ħaddeb fuqu jew inkella mbagħad fl-aħħar stadju meta niġu biex nagħlqu dan il-proġett ikollna dan ix-xogħol maqut b'shades b'dellijiet differenti. U fil-fatt jien hawnhekk għandi dan ix-xogħol tal-kulur tad-deb diġà qiegħed bil-lest inħalluh jinxef biex imbagħad meta jmissna nagħtu l-aħħar fażi nkunu lestejna wkoll fil-fatt issa li ħanaqbad issa il-kulur debini fit-tarf kollu hawnhekk. Issa jista' jkun li mhux ħajalqilna mill-ewwel imma ma jimpurtax għax fl-aħħar fażi kollox jingħalaq flimkien. Sin qed nuża żewġ kuluri, skużani mhux qed nurikom, mela qed nagħmel trufijiet hawnhekk biex inkun nista' nagħlaq kif irrid. U fl-istess ħin hekk ħankunu qegħdin noħolqu il-gwarniċċa biex bil-fors li jalqilna kollox kif qed ngħidilkom ma jimpurtax għax imbagħad joħloq jiġi l-effett li għandna bżonn. U hekk għandna il-kulur debini qiegħed ma fejn kellna bżonnu u fejn nixtiequh issa kif jinxef inkunu lesti biex nagħmlu l-aħħar fażi. Kif qegħdin taraw hawnhekk wasalna wkoll biex nikkonkludu din ir-rokna. Kull ma għamilna kulur debini b'żewġ tipi ta' deb, wieħed ċar, wieħed skur, sfumajna fejn stajna ġifieri użajna dry brushing biex noħorġu d-daqqiet u d-dettalji tal-forma
U anka użajna ftit id-deb mad-dawra biex hekk inkunu nistgħu noħolqu dik il-gwarniċċa biex taqta' minn mal-ħajt jew fejn nkunu ħanużawha. Jiena din kont se nagħmilha biex hawnhekk imbagħad inkun nista' nagħmel grampuni żgħar fejn jistgħu jiddendlu l-ġiżerajjen. Ġifieri din mhijiex biss xi ħaġa li hija moħħlija bħala disin biex nurikom biss, imma tista' tintuża mbagħad biex indendlu il-ġiżerajjen magħha. Sakemm niltaqgħu id-darba li jmiss mir-Rescue Center tagħna saħħiet